Il-persuna li għandi miegħi kien ilu 22 sena jieħu droga. Kien ibih prattikament kollox, tilef kollox għad-droga. Għalli bieħ 4 ġenerazzjonijiet ta' ċriket ta' t-tix, tal-buznannu, tan-nannu, tammu u tijaw. Għalli jiex għad-droga u kien jaħodha biex jiex. Kienet imut 5 darbit. Waħda minnhom kien wasal propju fl-aħħar. Imma darba kien se jiżewweġ it-tifel u għallu dadi tista' għal dikinhar ma tkunx bid-droga. U dikinhar ħad deċiżjoni li la dikinhar ma jkun bid-droga u laqqas wara. U llum ilu 5 snin wieqaf, la jixrob, la jew droga. Ma minkejja li ilu 5 snin li waqaf xorta għatandu l-marki fuqu tal-injections li kien jieħu kull imkien, ġismu kollu. U fejn is-soltu ngħidu lin-nies għaw dil-biċċa kemm iż-żgħażagħ jew hekk ma jarawiex qed ngħidilkom dil-biċċa tippressjonakom u hekk nixtiequ li timpressjonakom, nixtieq li dil-persuna turini saqajja 5 snin wara li waqaf jieħu droga biex taraw id-droga x'tagħmilek. Tista' turina saqajk jogħġbok. Din hija, mitpermetti, din hija saqajn il-persuna bid-droga. Daw ma jibqalhomx vini fejn idaħlu. Jieħdu id-droga kull imkien u intom iż-żgħażagħ li qed tarawna u għadkom ma bdejtux. Tgħidux u imma jemmu se nasal sem għax l-istorja ta' dil-persuna u ta' oħrajn hekk kienu qalu wkoll. U anke saqajk l-oħra u anke saqajk l-oħra. Mħafra u da meta daddew 5 snin għax ħaqqas temmen. Dik hija l-konsegwenza. Jekk intom qed taħsbu li tibdew, jekk intom forsi qed taħsbu li tesperimentaw, da mhux esperiment. Infakkarkom li dan li rajtu wara 5 snin li kien jieħu droga. Allura kemm xi nies illi jixtiequ jesperimentaw kont se ngħid żgħażagħ, imma llum mhux żgħażagħ biss qed jibdew. Ħanka kbar qed jibdew jieħdu droga. Allura nitlobkom illi tiftakru li dan mhux esperiment. Jien xtaqt insaqsi lil Lentni hawnhekk u lil Marika. Imma meta jkunu qed jimlew kull imkien il-vini, kif jibqgħu jieħdu, kif jibqgħu weġġaw lilhom infushom? Fil-każ ta' ċertu droga, speċjalment anke l-eroina, il-bniedem ikun iħossu ma jistax jgħix mingħajrha. Iħossu jekk mhux ħajħodha ħajmut. Fil-fatt nitkellmu fuq dak li jgħidu withdrawal symptoms jew is-sick. Jiġifieri li bniedem propju ħossu ħajmut, jiġifieri u ġieħ qawwi fl-għadam, f'da fil-każ tal-eroina pereżempju, dak is-sensation ħatmut. Allura inti għalhekk huma jgħidu ħan jieħu biex infieq. Eżattament. Fil-verità mhux għax ikun qed ifieq u jkun qed joqtlu lilhom infushom. Dak il-ħin tkun iddisprat u tara x'ħad tagħmel, kif ħad tagħmel biex tinjetta ruħek. Ovvjament, xeni bħal daw joħolqu distress qawwi u jiena nemmen li minnu konvint li m'għandux imur droga ikompli jissaħħaħ. Hawnhekk ikollna nies jgħidu li ma jisma' jiena nieħu ftit coke fil-weekend jien mhux ħajġrili bħal da. Jiġifieri hemm stejjer li aħna niltaqgħu magħhom fejn bniedem ikun beda b'joint, speċjalment dawk li jibdew f'joint fl-adolescenza u ta' żgħira, dawk għandhom tendenza jipprogressaw. Ġifieri
Però jkollna adulti jgħidu li jiena billi nieħu ftit coke u ftit ħaxixa fil-weekend mhux ħajġrili hekk. Tajjeb ngħidu mhux kulħadd jiġrilu hekk, però hemm tendenza li b'daw it-tip ta' sustanzi qed niltaqgħu nies li damu pereżempju il-konsegwenzi ġew fuqhom wara 10 snin. Ġew ħabtu l-bieb għax imbagħad bil-mod waslu li jħrax u għaddew minn xi kriżi fil-ħajja tagħhom, qed nitkellem ta' 40 pereżempju, u żiedu pereżempju mill-cocaine marru għal crack cocaine u bdew jonfqu ħafna flus u jispiċċaw problemi mal-mara, problemi max-xogħol, problemi mal-flus u bieħħu dak li għandhom businesses kbar ħattewhom u mbagħad ġew fixxa. Jiena din tagħtini messaġġ lili kemm ma nistax niġġudika. Kemm irid noqgħod attent, kemm kultant bil-parola faċli ngħidu mhux hu jaf kif qiegħed u jerġa' jmur jieħu din lili turini x'mostru kbir hemm ikbar minnhom dawn in-nies li lilhom jaħkimhom f'idejhom għax hawnhekk qed nitkellmu mill-aspett xjentifiku, ma mill-aspett kif nifhmu jien, da mostru kbar minnek li ġalek tweġġa lilek innifsek daqshekk kif rajna fuq din għall-persuna li għaddew dawn is-snin għadu jbagħti dawn il-konsegwenzi, jiġifieri hemm din il-power tant kbir li jrid ikollok terġa' tmur bil-fors u tuża. U il-messaġġ tiegħi ejja noqogħdu attenti għax dawn il-persuni li aħna nħossu li jibdew itawlu jdejhom biex jieħdu l-għajnuna, ma hemm xi ħaġa kbar minnhom, kemm huwa faċli forsi mpaċpaġi li jiena l-weġa kbira tiegħi fuq is-social media jibdew jitfgħu hekk bla d-doċ u mhux huma jażlu, mhux qed jieħu gost, huwa gost dan, huwa gost li qed wassal lilek innifsek, mela nqisu aktar il-kliem li ngħidu għax din hija tbatija kbira, dan huwa martirju li għaddej minnhom dawn in-nies.